sanna mami Valerie Brinkat, diġa badna nitkellmu fuq it-tfal, ma Valerie hija om moħra ta' ispirazzjoni kbira li xina l-idea li ħarġet biha. Fil-fatt għal min jaf ma niddejax ngħid diġa tkellimna fuq hekk ma r-rispons kien tajjeb ħafna għaliex in-nies vera ġbuhom dawn il-kotba, mhux kotba, huma kotba fil-verità, huma flashcards, imma nixtieqek għal min forsi qed isegwik l-ewwel darba. Terġa' tgħidilna daqsxejn l-istorja minn fejn bdiet ta' dawn l-affarijiet li vintajt inti li inti om full time. Full time. U kif ħriġt bl-idea? Kif jien għandi tliet tfal. U ħassejt li kellhom ħafna potenzjali, ma kienux ma kellhomx dak l-abilità forsi b'tfal oħrajn li jitħallmu daqshom. U taf inti jien dejjem tipprova tfittexxu online għal ċertu riżorsi biex inti toħroġ il-potenzjal kollu tagħhom. Imma qatt ma sibt riżorsi adattati u li huma fuq il-life skills. Il-basic life skills kemm huma importanti, affarijiet bażiċi u għandna bżonn biex ikunu indipendenti. Biex huma jikbru indipendenti. Dejjem isib fuq affarijiet akademiċi, alfabet, shapes, kuluri, imma fuq life skills qatt ma sibt. Alright. U xtaqt li għajna biex jirrelataw fuq il-lob, bil-lob stess ikun qegħdin jitgħallmu fuq il-basic life skills. U mbagħad nagħmlu transizzjoni minn dak il-logħba ta' speċi minn l-activity għall-ħajja ta' kuljum. U bekk ġieni l-idea li noħloq erba activities li huma fuq il-basic life skills, fuq ix-xiri, kif nagħmlu shopping, ix-xirja għand il-grocer, l-affarijiet tad-dar li huma importanti ħafna, il-ġeni personali, kif nieħu disciplina nfusna u kif ukoll il-komunità. Xem fil-komunità, dawk li huma il-community helpers, il-pulizija, il-firemen, dawk huma importanti ħafna bdejthom bl-Ingliż. Għallew, huwa tajjeb ukoll għal-Maltin għaliex aħna t-tieni lingwa huwa Ingliż huwa importanti ħafna. Jiġu inti prattikament, inti meta qed trabbi tfal tiegħek inti kont issibu tagħmel ħafna riċerka, mbagħad qed tisma' ħana qatt dak kollu li talent jiena f'xi ħaġa waħda. Eżatt, ta' xina li kien jiġri huwa li jiena nagħmel ħafna kuntatt ma' l-ummijiet. Mhux hekk. U anki mis-sirijiet. U kont ngħid, pereżempju ara kemm hu kliedi tagħmel riżorsi bħal dawn, konna nagħmilhom jiena manwali kien jieħdu li ħafna ħin, ħafna inka tal-printer. Laminations, il-velcro, qas, huwa time consuming ħafna, mhux kulħadd ikollu ċans, jiena fil-fatt kont nagħmlu bil-lejl, f'nofs il-lejl, fil-kċina waħdi. Mamma mia. Għaliex kont tara rispons tajjeb mit-tfal meta inti tagħmel dawn l-attività? Ikunu motivati ħafna li jitħallu, ħafna. Għax mhux dejjem il-bajro u karta, jew lapis u karta bi forsi mill-kotba normali, alright, mhux għax mhux importanti. Imma xi ħaġa differenti. Hija xi ħaġa differenti, xorta qegħdin jitgħallmu, xorta qed jaraw il-kelma bil-miktub, għax kull stampa għandhom il-kelma bil-miktub, għandhom ir-ritratti, ġifieri mhux nistgħu naraw għal waħda hekk biex nuru. Mela, ejwa mela. Fil-fatt kif qed tara dak huma kollha bir-ritratti, ħanniftaħ daqsxejn din il-waħda biex inti tista' taraw. Din huwa fuq ix-shopping. Mela. Dan il-kollu. Jiena mitta minn 3 plus minn ħabba jittokka tal-bajro, ħabba l-dry erase marker, ħabba safety reasons, imma kelli klienti li xtraw anki ta' 2 years, ġifiri, għax huma kif qed ngħidu it's never too late early to learn reading, jiġifieri. U li jiġri pereżempju bħal dan ikollhom dak kollu bil-kalamita, jiġifieri kollhom ix-xirja, il-lista tax-xirja u jitfgħu l-affarijiet fuq l-ixkaffa. Waħda mill-iktar affarijiet li ħobbhom. Li ħobb, iva. Fil-fatt għandi waħda mill- klienti li xrat u għatli t-tifla għatli t-preferi aktar mit televizjoni, għatli t-preferi aktar mit Play-Doh, għatli ħafna, għatli kiko taf, għatli anki meta mburu namlu xirri għanti spizjara jew għanti il-grocer, għatli dejjem irridu namlu lista, għatli noħodha l-bajro, għatli biex jien nitgħallmu namlu xirja skont il-lista. Fil-fatt. Ma titgħallmu wara x'inhu ma l-affarijiet differenti. Eżatt. Qed jażlu huma tipu qed jużaw moħħhom biex jażlu x'irja. Jagħmlu u mbagħad jinniżluhom ovvjament inti tagħmel l-oġġett inti għandek pereżempju f'din għandek 20 stampa. Tagħmel l-affarijiet kollha fuq l-ixkaffi u mbagħad jinniżlu fil-trolli skont li għandhom fuq il-lista u jittikjawha bid-dry erase maker dan jitħassar jiġifieri. Hemm ħafna x'tista' tagħmel bihom fuq il-money management. Ġifieri aktar ma jikbru pereżempju year 2
Ettifem, ġivri, għala volja forse dak li kun, jekk kif tara huma kollha ritratti, ġivri huma age appropriate, sal anke forse dak li għandhom learning difficulties sal kemm ikun. Eżatt, ikun se ngħidlek għall-minu ikbar u għandu learning difficulties. Eżatt, tifel tiegħi huwa sa 13-il sena, ġifieri, u għandu learning difficulties. U jieħu pjaċiri. Ħafna. Irdaħbi, xikolat irdaħbi jomlu, għax. Kif ikun rridu anke jużaw meħutu, ġifieri, allura jisom pattern taking, għax jisek dejjem ninsisti li tajjeb li jkun hemm xi ħadd magħhom. It's not just like a game. Arħila li huwa mhux ta' ebda periklu, jiġifieri għax huma bil-ICE. Tigwidhom? Menti qed tigwidhom anke fl-istess ħin, pereżempju wara kull kaxxa għandek il-extended activities mela kif qalet Marian qabel it-turn taking, il-receptive language, kemm qed jifhem dak li inti qed tgħallem. Pereżempju il-kelma, pereżempju eggs, butter, can you give me the eggs and the butter? Qed jifhmek kif ħajrispondi. Kif jikkommenta fuq stampa, kif iżhom konverzazzjoni relatat ma' suġġett. Hemm ħafna x'sa tista' tagħmel bihom, kif semmejtlek qabel il-money management, tista' tagħmel il-prezzijiet fuqhom, jagħmlu daqs cash register, żgħir bil-flus, u ovvjament jaraw pereżempju x-xirja tagħhom kemm ħadd iġi. Ovvjament meta jkunu żgħar tibda bis-sempliċi, jiġri bil-1 euro jew bil-5 cents, eċetera. Xi ġmieli, kienet affaxxinani kif għax fiha dawn l-erba' suġġetti differenti. Fihom ħsieb immens ħsieb. Ġifieri vera taffaxxinani kif ħriġt bihom, kemm dom taħseb fihom. U minnarmarit ħanżaqsi kif taħseb iktar affarijiet. Jew nies naħt nimmaġina li kienet ta' soddisfazzjon kbir biex ivvintaj dawn l-affarijiet u mir-respons illi ħadd. Fil-fatt l-iskejjel kollha kienu entużjasti li jixtru minnhom u r-raġel qal li kemm jiena mhux għax jiena, ma qal li proud għaliex qatt ma b'sart li toħroġ prodott. Xi ġmiel. Fehmt? U xi ħaġa li kienet ta' suċċess għat-tfal. Għax jiena dik, jiena rrid li t-tfal joħorġu l-potenzjal huma qegħdin in cards biex il-livelli ta' tfal. Ovvjament mhux ta' kulħadd l-istess, hemm minnhom jkun low functioning, it-tfal ma jkunux kapaċi forsi jitħallmu daqshekk malajr bħal ħadd ieħor, allura inti tista' tibni ftit ftit skont il-level ta' tfal għax xaqas rridu nifrustrawhom. Qed tifhem? U din ta' tek drivek biex tibbint iktar affarijiet naħseb min jaqgħu. Qed naħdem fil-fatt hemm fuq l-istess fuq aġġett li qatt ma nsibu xejn fuqhom il-safety and community signs, it-tabelli tat-toroq u fil-komunità xi jfissru. U kif ukoll il-ħwejjeġ u flimha mhux temp biss, imma flimha okkażjonijiet inilbsuhom. Ġieri pereżempju inti jekk ikollok party għall-irqat, jew biex tmur il-baħar, x'tip ta' ħwejjeġ huwa adattat li tilbis dak l-okkażjonijiet, ġieri. Il-laħwa. Hija importanti ħafna life skills kif qed ngħidu li ma nsibhom imkien. Unfortunate li ma nsibhomx, ġifieri, imma vera proset. Il-fatt li qed ikunu motivati li jitgħallmu tfal. Żgur, għax aħna naraw għall-biċċa xogħol, ġifieri l-logħba hija sabiħa kif inhi, manka biex iddiżinjajt u biex qatt ma design u tidher il-perfezzjoni u lajna d-dettall. Li inti mami ta' tlieta u jafk m'għandek x'tagħmel u biex xogħol u kollox u xogħol jittasib il-ħin li tagħmilha vera proset. Kommenta li inti ta' aspirazzjoni ħafna għal dawk kollha li qed jarawna u għal kull informazzjoni li tidu tkunu tafu intom ħassibuha fuq is-sajt tagħna u anke fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u tibgħatulna messaġġi bħalma kif dejjem għamiltu. Grazzi ħafna Valerie. Thank you. Grazzi minn qalbi, terġa' jkun okkażjoni nerġgħu niltaqgħu żgur. Yes. Proset uqba sejrek. Ġej jatkellem fuq affarijiet ġodda li ħatamel għax kommenta li ħatamel. Grazzi minn qalbi. Ħana raw issa din il-klip qasira u nerġgħu niġu għandna mistied noħra interessanti fil-programm fuq magħna.